Propieta fi xċat tal-Askaris fil-Belt Valletta ġi trasferita mill gvern li l-Aqda Nazjonali Kazini tal-Banda. Dan warġi ġi firmat kontrat bej l-autorita tal-artijiet u din l-istess saqda biex l-binja tibda s-servi bħala s-sede ċentrali taħħa. L-Aqda Nazjonali Kazini tal-Banda tħares l-interessi tal-aqdiet u soċetajiet muzikali kolla fej torganizzaw kol sezzjoniet ta' taħriċ tal-level oli għall-studenti tal-muzika. għal dan l zvilup u meqjus bħala investiment iħor għawi favur il-kultura u tradizjoni lokali, bħal dak tal-festa li ġiġu konoċut bħala wirt intangibli mill-UNESCO. Dr. Norwil Kamilleri, president tal aqda kazini tal-banda, u l prezzamenti għaw la poċ tal-gvern biex intlaħa dan il-ftajim. U spjega kif dan u moment memorabli fl istorja tal aqda fejn nissa tibda taħten fuq il-proġett biex il-binja tkun innovata u tibda s-servi għall-iskop taħħa. I okkazjoni fejn speċjali għall-għadda nazjonali tal-banda li sar iffirmar ta' il-kontrat li bija natajna b-dinja ġewa l-askaris il-Bel Valletta. Il-ħsib ta' għana għal dinna bidlu għaf ċentru, mux bis ta' talim tal-muzika, ma' u koll ta' prezentazzjoni minn membri ta' kif u koll biex l-għadra nazjonali tal-banda, it-kabbar u s l-amministrazzjoni ta' għana ta' xafavur dak li għahna n-konsidra patrimonju mati. Il-mistu l-artijiet u l-implementazzjoni tal-program elettorali Stefan Zinzo għad soppardi spiega kif da l-ftajim jiu l-impenta dan il-gvern biex kompli l-soċajiet muzikali fil-ħidma volontarja taħħom fil-komnatajiet lokali. Sqar li s tal-gvern biex jmeċu l-kultura bandistika l-qoddim se jibqa' għaddej u se jkompli kun tajnuna biex jitħalis il-festa maltija. Propieta fl se tkun edha taddi l-din laqda biex kun tista taħmel ċentru ħalli s-saxħax il-ħidma li taħmel tull izmin.